Kmieni s-sibt wara nofsinhar persuni nġabru ċ-ċirkewwa biex jagħtu messaġġ ta' kuraġġ lis-Sinjura Michelle Muscat. Dan qabel iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Marigold u Mart il-Prim Ministru bdiet l-isfida li tom minn Għawdex għal Malta bilan li tiġbor il-flus għat-tim tal-Special Olympics. Il-parir ta' xi wħud kien li l-għawma kellha tkun posposta għaliex il-baħar xejn ma der li kien se jkun ħanin. Kawża ta' riħ qawwi li sfida deret li se tkun aktar diffiċli. Iżda Michelle Muscat ħassitha mħejjija sew u għalhekk ma deritx se taqta' qalba. Nitrenjaw għalija, issa vera li rrieħ naħseb l-aktar darba li huwa qawwi imma nipprovawha u naħseb li nagħmluha, nippruvaw li nagħmluha. Kien għal-ħabta ta' 3:15 li qabżet fil-baħar bil-ħsieb kien li tkun lura ċ-ċirkewwa l-ħabta tas-6. Tul l-għawma kienet akkumpanjata minn membri tal-Forzi Armati ta' Malta u Pulizija. Dan għax ittieħdu l-prekawzjonijiet kollha għalli jista' jinqala. U Lieda Etwalu Solej kienu entużjasti jaraw li l-ommhom tagħmel din l-isfida filwaqt li l-kuraġġ tagħha ma qatax u qeleb kull mewġa li kienet ta' ostaklu. Mal-wasla kemmuna l-isfida kibret għax il-baħar kien iżjed imqalleb. Wara li għaddiet kemmuna u meta ċ-ċirkewwa bdiet tidher aktar qrib ingħaqdu magħha qawwiema tal-Malta Special Olympics. Fuq ix-xatt issa kienet laħqet inġabret folla ċkejkna bilan li sellmilha mal-wasla tagħha. Kien wara 2 u 3 kwarti li Michelle Muscat waslet iċ-ċirkewwa. Il-Prim Ministru kien fost dawk li tawa l-ewwel proset u ħafna awgurawla għal dak li kienet għadha kif wettqet bilan li t-tim tal-Special Olympics ikun jista' jieħu sehem f'kompetizzjoni prestiġjuża. M'hemmx dubju li dak li għamlet iwassal ukoll messaġġ b'saħħtu. Jiena din għamilt tab challenge biex akkanuri li fil-ħajja għalkemm aħna kulħadd ikollu challenges tiegħu, anke speċjalment min jitwieled b'challenges minn ċkunitu imma jista' għalkemm ikollu challenges xorta jista' jgħix ħajja tajba billi jaffronthom. U jiena l-papa tiegħi darba kien qalli xi ħaġa u bqajt inżomma f'moħħi when the going gets tough, the tough get going. U se nerġgħu narawha tagħmilha. Il-ħajja toffri ħafna challenges mhux kull dejjem tkun tista' tiżomm dawk il-commitments kollha u allura issa naraw ġurnata b'ġurnata u naraw il-qudiem x'nistgħu nagħmlu.